Vodafone Malta issa saret Epic, l-isem il-ġdid tal-kumpanija wara l-akkwist tagħha minn Monaco Telecom f'April li għadda. L-isem Epic jagħti bidu għal era ġdida għall-kumpanija kif ukoll għas-settur tat-telekomunikazzjoni f'pajjiżna. Il-kumpanija l-ġdida qed twiegħed li twassal esperjenza epika billi tgħaqqad żewġ elementi b'saħħithom, netwerk avvanzat u valur mill-aqwa. Dan huwa rifless fit-tagline tal-kumpanija l-aqwa netwerk l-aqwa valur. Proposta li taqqat flimkien l-aħjar elementi tat-telekomunikazzjoni fejn għall-ewwel darba il-konsumatur Malti jista' jgawdihom it-tnejn flimkien mingħajr kompromessi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv Tamas Banjaj introduċa l-4 pilastri ta' bidla: it-tariffi, l-infrastruttura, l-espansjoni tal-portafol ta' servizzi u l-esperjenza tal-klijent. Il-kap eżekuttiv fakkar kif għall-familji diġà qed joffru broadband fid-dar permezz tal-fiber u għall-intrapriżi qed joffru internet bandwidth, telefonija, servizzi tad-data centers, konnettività internazzjonali u aktar. Il-kumpanija s-sok ta' Banjaj se tinvesti iżjed f'servizzi għal klijenti u fodda diġitali ġodda li jagħmluha iżjed sempliċi u faċli biex il-klient juża s-servizzi ta' Epic. Fost l-oħrajn il-kumpanija qed tħabbar mobile app u website ġdida b'interface iżjed faċli.